Il-Partit Nazzjonalista iddikjara l-oppożizzjoni tiegħu għal tibdil parzjali fil-pjan lokali li ma jkunx favur ir-residenti u favur l-ambjent. Dan brabta mal-bidliet fil-pjani lokali għaż-żona ta' San Ġiljan, bidliet li kienu instigati mill-proġett ta' Villa Rosa wara li dan tressa quddiem il-Kabinett mill-Prim Ministru nnifsu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jisqal li se jibqa' jaħdem biex jitħares l-ambjent u biex kull żvilupp isir skont il-liġijiet ta' pajjiżna. F'kummenti lin Net News, Bernard Grech tenna li għandu jgawdu minn investiment privat li jkun responsabbli, etiku u sostenibbli. Bernard Grech insista li huwa favur li bħala pajjiż jiżguraw li kwalunkwe żvilupp isir skont il-liġi, parsin sieħ tal-ambjent u li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Fl-ebda ħin jien ma naċċetta se tkellimna ċar bħala anka partit illi aħna rridu li l-pjan lokali meta jinbidel għal ġid ta' kulħadd, inkluż għal ġid ta' residenti, għal kwalità tal-ħajja u għal ġid ukoll tal-lokalità. Il-Partit Nazzjonalista diġà iddikjara l-oppożizzjoni tiegħu għal tibdil parzjali fil-pjan lokali li ma jkunx favur ir-residenti u favur l-ambjent.